ħafna. Naddu għal kanzunetta oħra, x'ismu iż-żagħżugħ? X'ismu? Paolo, bdejn ħaj possibbli hawnhekk wieħed all right, Paolo, sewwa fimtu. Il-pressjoni fil-klassijiet, trid tistudja bl-eżamijiet, għadi smieħ taħdit u kitba, issa wista sew se nixba' jien irrid. Ninqatta' l-ħin, nilab dak, il-mobile fin, jew inkella mal-iskrin, logħba sewwa nilab xbin. Imma ommi ma tiċek, dejjem gerger li rasek, ma tifhimx teknoloġija, ma tarax kemm hemm gawdija, imma jien irid inkun tifel aġġornat kuljum bil-pass maġġel tal-futur, gadget ieħor nixtieq żgur. Tipi trid li naqra sew, imma sħabi kollha ġew biex naraw fil-binnu ċali ta' triddi u ommi tali nikteb storja ta' 200. Issa kif dimnejn sa' fejn ma tridx tara i-tablet fidi għax qed